Studju ppubblikat mill-Eurobarometer jura li l-Maltin huma l-iktar fost l-Ewropej li jilmentaw minn diskriminazzjoni politika. Fil-fatt pajjiżna jinsab l-ewwel f'din il-lista li titratta l-ġustizzja u l-ugwaljanza fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea bi 8% tal-Maltin li jsemmu fastidju jew diskriminazzjoni politika. Wara pajjiżna wieħed isib l-Awstrija, ir-Repubblika Ċeka u l-Ungerija waqt li l-medja ibiss ta' 2%, 4% inqas minn dak irreġistrat f'Malta. L-istudju sar f'Diċembru li għadda fejn ġew mistoqsija 28,031 ċittadin tal-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk f'pajjiżna hawn ukoll 9% tal-popolazzjoni li temmen li hu kruċjali li wieħed ikollu konnessjonijiet politiċi biex javvanza. Huma biss 17% tal-Maltin li jemmnu li bil-ħila tagħhom fuq il-post tax-xogħol jistgħu javvanzaw fil-ħajja. Statistika oħra negattiva għal pajjiżna li Malta tinsab ma tal-aħħar b'34% biss li jemmnu li jagħmlu titjib fuq il-mod ta' għajxien tan-nanniet tagħhom.